Il-qtuħ tad-dawl li kien hemm matul dawn l-aħħar jiem kien ikkaġunat mit-temperaturi għoljin li qed jolqtu lid-dinja kollha, inkluż lil Malta. Dan ħareġ f'aġġornament dwar il-kwistjoni tal-qtuħ tad-dawl li ġie indirizzat mill-Ministru għall-Enerġija Miriam Dalli, mill-Kap Eżekuttiv tal-Enemalta Jonathan Cardona u mill-Chairperson Ryan Fava. Ġew diskussi diversi problemi li nstabu wara l-ħsarat kbar li kellhom il-cables taħt l-art fiż-żoni milquta. Jirriżulta li dawn qed ikunu affettwati partikolarment misħana u t-temperaturi qawwija li qed jaħdmu il-pajjiż bħal bqija tad-dinja. Hawnhekk ġie spjegat li meta jinqalgħu dawn it-tip ta' ħsarat hemm proċeduri speċjalizzati li permezz tagħhom isibu eżatt il-post ta' fejn jinsabu isir it-tħaffir neċessarju biex imbagħad it-tekniċi, inġiniera u ħaddiema li jirranġaw il-ħsarat fuq il-cables jirritornaw il-provvista tad-dawl lill-konsumaturi. Il-Kap Eżekuttiv spjega li dan il-proċess jieħu massimu ta' 24 siegħa u fil-maġġoranza tal-ħsarat in-nies kellhom iddew lura fi ftit minuti. U għażiet jgħid li l-ħsarat fil-provvista tal-elettriku assolutament m'għandix taqsam mal-għajdut li s-sistema mhix tlaħħaq. Hawnhekk Cardona spjega li llum l-Enemalta notat rekord fil-konsum li laħħaq is-604 megawatts, numru li l-kumpanija Enemalta tiflaħ għalih grazzi għall-investiment b'saħħtu li qed isir fid-distribuzzjoni tad-dawl fejn hemm kapaċità li tipproduċi sa 830 megawatt. Il-Kap Eżekuttiv spjega li meta mqabbel mal-ewwel 6 xhur tas-sena li għaddiet, il-kumpanija Enemalta rċevit inqas ilmenti. Minnaħa tiegħu iċ-Chairperson Ryan Fava spjega li l-Enemalta għandha proċedura ta' kif persuni għandhom jitolbu kumpens għal ħsarat li qed jaffaċċjaw. Hawnhekk jiskattaw proċeduri fejn l-Enemalta tinvestiga l-fatti kollha tal-każ u jekk il-kumpanija tikkonferma li hija responsabbli għad-danni li saru skont il-leġiżlazzjoni applikabbli toffri kumpens xieraq. U għażiet jgħid ukoll li l-Enemalta tiżomm il-konsumaturi informati dwar il-ħsarat fid-distribuzzjoni tad-dawl permezz tas-sistema tal-SMS u appella lil konsumaturi biex jabbonaw fis-servizz. Ryan Fava qal ukoll li fil-jiem li ġejjin se jkun hemm żieda fil-call centers biex il-konsumaturi li jċemplu lill-kumpanija Enemalta jkunu jistgħu jinqdew fl-inqas ħin possibbli. Minnaħa tagħha l-Ministru Miriam Dalli spjegat li bħalissa l-kumpanija Enemalta qed tara l-akbar investiment fejn tidħol id-distribuzzjoni. Hija spjegat li l-kumpanija nediet programm ta' ħidma biex fuq medda ta' 6 snin tnaqqas ir-riski ta' qtuħ ta' dawl mhux maħsub quddewmien tiegħu. Dan il-programm qed jinvesti 90 miljun euro. Hawnhekk ġie spjegat li għaddej investiment kontinwu ta' 15 miljun fis-sena biex jiġu minimizzati l-ħsarat filwaqt li nbidlu 120 km ta' cables saru 41 upgrade ta' transformers u hemm ħafna aktar proġetti għaddejjin. Il-Ministru Dalli konkludiet billi elenkat l-investiment li qed tagħmel il-kumpanija fejn spjegat li diġà daħlet fi-stadju ta' appell quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar iċ-ċentru tad-distribuzzjoni ġdid fin-Naxxar filwaqt li fiż-Żurrieq qed isir xogħol ta' rinfurzar fis-sistema.